Iltqajna mal-parteċipanti tal-mixja bla waqfien għal 24 siegħa waqt li kienu waslu Santa Venera fi triqithom lejn il-Ħamrun. Godwin De Battista il-Goddo jidħol għal attivitajiet ta' din ix-xorta għal karità bruħu ġismu. Din il-mixja aħna qegħdin nagħmlu din il-ġabra l-Fondazzjoni Sepp ħatfall li jgħixu fid-djar tagħhom. Dana jixtiequ jmorru btala, kulħadd ikollu l-ħolma tiegħu, daw it-tfal għandhom ħolma li jmorru l-ewwel darba fuq l-ajruplan. Għall-ewwel darba btala barra minn Malta u aħna qed nagħmlu l-almu tagħna din il-mixja biex niġbru dawn il-fondi ħajsifru mal-ewwel darba. Il-mixja pass mas-sebħ kellha l-inżulu tlajja tagħha wkoll. L-avventura bdiet il-bieraħ fit-3 ġewwa l-Imġarawder xhum xejn d-dawra ta' Awġġed. Ġiet maltempata qalila xita birrat konna dejjem wieħed lasri bdejna tlajn it-tella u l-ilma ġejna lina. Bdejna naħsbu x'għan kompluha, però kulħadd mit-tim qalulna iwa nagħmlu għal dawn it-tfal, neqgħu għaddejjin. De Battista stqarmana li huwa importanti li l-pubbliku jagħti semu b'mod finanzjarju għal Fondazzjoni Sepp. Min jixtieq jagħti għotjiet jista' jżur il-paġna fuq Facebook ta' Pass mas-Sepp jew jidħol dirett fis-sit tal-Fondazzjoni Sepp sepp.mt/donate.